Il-proġett ta' 11 miljun euro li se jwassal għal reverse osmosis f'Għawdex huwa 70% lest, hekk kif xogħlijiet daħlu fil-fażi finali. Dan ifisser li sal-aħħar tas-sena jibda jissupplixxi l-ilma lil Għawdex. Fi żjara fuq il-post fil-Qala, il-Ministru għall-Enerġija u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli tkellmet fuq l-effiċjenza li dan il-proġett se joffri lill-Gżira Għawċija. Fil-fatt dan il-proġett ser ikun qed jaċċerta ruħu li ikollna 20% konsum ta' enerġija anqas minn proġetti oħra tat-tip tiegħu. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri nota kif grazzi għal dan il-proġett Għawdex se jkollu l-ilma kollu provdut minn dan ir-reverse osmosis. Sabiex fl-aħħar mill-aħħar nissupplixxu l-ilma kollu ta' Għawdex propju minn ġewwa l-Gżira Għawċija. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal kif dan il-proġett huwa eżempju ieħor ta' kif fondi Ewropej qed iħallu impatt pożittiv fil-ħajja tan-nies. Dan huwa proġett ieħor li se jilħaq diversi għanijiet illi żgur illi qegħdin naraw investiment pożittiv ieħor permezz ta' fondi Ewropej. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Ivan Falzon qal li l-proġett huwa tal-aħħar teknoloġija u qiegħed jibdel kompletament sit abbandunat. Barra t-teknoloġija tal-ogħla livell li qegħdin nintroduċu fil-produzzjoni tal-ilma huwa il-fatt li qegħdin nużaw riżorsa li qabel ma kienx użata, binja li kienet abbandonata għal iżjed minn 30 sena. Dan il-proġett se jilħaq ukoll mira importanti stabilita minn Nazzjonijiet Magħquda dwar l-aċċess għall-ilma.